Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 25 ta' Marzu infakru tħabbira tal-Mulej, jiġifieri meta l-Arkanġlu Gabriel stieden lil Madonna biex issir Omm il-Messija. U hi aċċettat. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa għażiża is-solennità ta' tħabbira tal-Mulej. Hija festa għażiża l-Knisja kollha għax tfakkarna fil-bidu tal-ħajja umana ta' Ġesu wkoll. Fl-istess waqt illum qegħdin nissieħbu mal-Papa Franġisku fl-att ta' konsagrazzjoni tal-umanità u speċjalment mod partikolari ta' Russja u l-Ukrajina lil qalb bla teba ta' Marija. U għalhekk anke f'din il-Qudiesa, permezz ta' din il-Qudiesa qegħdin nissieħbu miegħu kif ukoll permezz ta' Reġita ta' Rożarju u kif ukoll it-talba li hu għamel l-att ta' konsagrazzjoni. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rid l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Għatina l-grazzja biex aħna li nistqarru li l-feddejtana u Alla u bniedem nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Bibni Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien, il-Mulej is-sokta ikellem lil-Laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-Mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fil-għoli ta' smewwiet. U Aħas wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-Mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David. Mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Arawha, ix-xebba ssirhom u jkollha iben u semmih Emanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-Mulej. Ħajr lill-Alla. Hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Flimkien, hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Sagrifiċċju u offerta
int ma taxxaqx bihom, imma widnejja int ftaħt li. Vittmi tal-ħruq u tat-tpattija int ma tlabx, imbagħad jien għedt, hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-ftuħ tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi joġobni u l-liġi tiegħek ġewwa qalbi qiegħda. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira. Ara, xoftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej inti taf. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jien ma ħbejtx Emil il-ġustizzja tiegħek fil-fond ta' qalbi. Il-fedeltà tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek jien xandarthom. Ma ħbejtx it-tieba tiegħek u l-fedeltà tiegħek lill-ġemma l-kbira. Flimkien? Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ittra lil Lut. Ħuti, ma jistax ikun li d-demm tal-gniedes u tal-mos ineħħi dnubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: sagrifiċċju u offerta int ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet lilek moġbukx. Jien imbagħad għedt, hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla, kif fil-ktieb hemm miktub minni. L-ewwel qal: sagrifiċċji u offerti u vittmi maħruqa u vittmi għad-dnubiet la ridthom u lanqas oġbuk. Għalkemm dawn titlobhom il-liġi, imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex iqiegħed flokkom it-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna ġejna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba l dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajri l-Alla. Il-verb ħa l-ġisem u għammar fostna u aħna rajna s-sebħ tiegħu. Il-bulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slima lik mimlija bil-grazzja, in-mulej miegħek. Għaddan li klim tħawdet u bdiet titħasseb bejn u bejn ruħha se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija għax inti b'grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnisser fi ħdanek u jkollok ibben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakob għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet l-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Weġiba l-Anġlu qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana. U dan huwa s-siċċar għalija li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek, u l-Anġlu tela miħdeha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
L-iva li ħarġet mill-qalb tiegħek fetħet il-bibien tal-istorja għall-prinċep tas-sliem. Din is-sentenza hija meħuda mit-talba ta' konsegrazzjoni lil qalb bla teba ta' Marija li l-Papa Franġisku fassal u għal din il-ġurnata u se jgħid il-lejla wkoll mill-Bażilika ta' San Pietru. U din is-sentenza tfisser tant tajjeb din il-festa speċjali li qed niċċelebraw illum. Llum niċċelebraw aħna it-tħabbira tal-Mulej li huwa 9 xhur qabel il-milied. Ħallhom 9 xhur il-festa tal-milied, 25 ta' Diċembru. Llum aħna 25 ta' Marzu, 9 xhur qabel, qegħdin niċċelebraw l-iben ta' Alla li sar bniedem, il-bidu tal-ħajja umana ta' Ġesu. Ġesu it-tnissil tiegħu llum u il-bidu tal-ħajja umana tiegħu. Għalhekk hija festa għażiża ħafna u festa kbira. U jekk aħna naraw dar-rakkont sabiħ mill-Evanġelu skont San Luqa, nistgħu nifhmu wkoll xi tfisser din il-festa propju meta għandna l-Anġlu Gabriel illi iħabbat fuq il-bieb ta' Marija u hija tiftaħlu. U ir-rakkont juri illi dan kien don ta' Alla lil Marija. Lekk isejħilha mimlija bil-grazzja. Mhux għax ħadmet Marija biex issir Omm Alla, jew kien riżultat tal-inizjattiva tagħha jew tal-isforzi tagħha biex issir Omm Alla, imma kien Alla permezz tal-Anġlu li bgħat dan il-messaġġ li jurija illi dan huwa don li qed jagħtiha Alla lil Marija. U hi taċċetta meta l-Anġlu jiġi u jgħidilha dan il-messaġġ mingħand Alla, hi taċċetta u tgħid iva. Anki jekk mhux kollox fehmet, anki jekk baqgħet l-inċertezza tal-futur, imma tgħid iva il għaliex għarfet li din ġejja minn Alla. Papa Franġisku għandu silta sabiħa ħafna fid-dokument tiegħu fuq iż-żgħażagħ Kristus Vivit fejn jgħid timpressjonak il-qawwa tal-iva ta' din iż-żagħżugħa Marija. Għax mhijiex iva li tgħid u iva issa naraw x'jiġri. Mhijiex iva tgħid il-Papa li hija rassenjata passiva, imma hija iva determinata għax qed taraf li din ġejja minn Alla. U għalhekk tgħidlu hawn jien il-qaddejja tal-Mulej ħajsir minni skont kelmtek. U nafu li Marija mhux hawn biss qalet hekk jew l-attitudni tagħha mhux hawn biss kienet meta derilha l-Anġlu, imma ħajjitha kollha għexet dak li tgħid hawnhekk. Jiena il-qaddejja tal-Mulej jisir minni skont kelmtek. Anke meta ma setgħetx tara l-affarijiet ċari, anke fl-iktar mument ta' tbatija baqgħet tgħidha din. Għax għarfet Marija li l-qawwa ta' Alla li ssostniha mhix il-kapaċità tagħha bħala persuna ma l-qawwa ta' Alla. Fil-fatt, l-Anġlu Gabriel l-isem tiegħu ifisser il-qawwa ta' Alla. Alla il-qawwa tiegħi. U dak hu
li Marija femet u dik kienet l-esperjenza tagħha. U dak li tallimna wkoll għal-ħajja tagħna biex aħna wkoll infittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla f'ħajjitna imma konvinti li huwa Alla li jsostnina bil-qawwa tiegħu. Niftakru daku il-parir li tat il-qaddejja fit-Tixtakana għamlu dak li jgħidilkom hu u l-parir li tat ilna frott l-esperjenza wkoll tal-ħajja tagħha. Iju nitolbuha illum il-Marija u nixtieq li nitolbuha b'talba li jagħmel fit-tmiem ta' din it-talba twila ta' konsegrazzjoni il-Papa jagħmel din it-talba sabiħa nixtieq li nagħmluha tagħna wkoll. O Mara tal-Iva li fuqek niżel l-Ispirtu Santu reġġa' fostna l-armonija ta' Alla. Aqta l-aġġ tal-qalb tagħna, int li int għajn ħajja tat-tama. Int li nsiġt l-umanità ta' Ġesu, għamel minna bennejja tal-komunjoni. Int li mxejt fit-toroq tagħna, mexxina tul il-modijiet tas-sliem. Sa namlu illum l-istqarrija tal-fidi tagħna u mal-kliem ħal-ġisem mill-Ispirtu Santu twilet minn Marija Verġnu sar bniedem ninżel għall-kubtejja wkoll bħala sinjal ta' din iċ-ċelebrazzjoni speċjali llum meta niċċelebraw li ben ta' Alla li sar bniedem. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmuna tora waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina il-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wied skont il-kotba mqazza. U tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma jqumu weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti u fi knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew inqedu t-talbet tagħna quddiem il-mulej illum nitolbuh għall-Knisja biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba, nitolbuh illum għall-morda kollha fl-isptarijiet fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuh biex jagħtina qalb ġeneruża mimlija mħabba bħal ta' Marija biex jagħmilna strumenti tal-paċi tiegħu. Nitolbuh speċjalment tal-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajna u anki biex inissel dejjem dawn is-sibijiet ta' paċi fost il-mexxija tal-ġnus. U nitolbuh ukoll illum għall-familji kollha tagħna, għall-anzjani, x'għad nitlob ukoll partikolarment għall-żagħżugħ li qiegħed f'qagħda kritika ħafna u nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nresqulu dawn it-talbiet tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn id-dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox jilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex ili tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdini bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni l-misteru tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Li biex jitwieled fostna walina l-bnedmin il-Verġni Marija laqet bil-qalb bitħabbira li inti battilha mis-sema u nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħu tassew il-wedijiet li inta middilu li Iżrael u d-dinja ħasset li baġeb li ma bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Biħettaja kollha tal-anġli ferħana dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ikku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Ċans, mal-Isqof Anton miegħi għaddet tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatti lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Timkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, timkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, isseħħnisna mid-deni.
احلسنا nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-drub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u naqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi id-nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nobiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemmnu li ibnek imnissel minn Marja Verġni u tas-sewalla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li biħadna s-salvazzjoni ikun jisħoqilna naslu fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Qabel insemmu l-Qudiesa tal-lum, infakrukom li l-lejla fis-6:15 fil-Knisja Parrokjali ta' Marija l-Unzjata f'Ħalbalzan, il-Knisja f'Malta se tingħaqad mal-intenzjoni talb tal-Papa Franġisku fit-talba ta' konsagrazzjoni tar-Russja u l-Ukrajna lil-qalb bla teba ta' Marija, permezz tat-talba tar-Rużarju u t-talba ta' konsagrazzjoni. Din iċ-ċelebrazzjoni djoċeżana se titmexxa mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Kulħadd mistieden jattendi
u jitlob għal paċi fid-dinja. F'dan ir-Rożarju nissieħbu ma' l-intenzjoni tal-Papa għal din il-ġurnata u kif se nagħmlu propju anki iktar tard illum l-att ta' konsagrazzjoni tal-umanità, il-qalb bla teba ta' Marija mod speċjali tar-Russja tal-Ukrajina. Se nagħmlu llum il-misteri tal-ferħ għaliex huwa propju dan illi niċċelebraw l-ewwel misteru tal-ferħ li qed niċċelebraw illum din is-solennità. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru lil menuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru lil menuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna
ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek
Imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħluwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk
li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Faqda mal-Papa Franġisku ngħidu llum it-talba li hija l-att ta' konsagrazzjoni lill-qalb bla teba ta' Marija. O Marija, Om ta' Alla u Om tagħna, f'din is-sija tat-tiġrib aħna lejk induru. Inti Om li tħobbna u tafna, għalik xejn mhu moħbi minn dak li għandna l-qalbna. Om tal-ħnina, tant drabi aħna doqna l-ħlewwa tiegħek kollha providenza, il-preżenza tiegħek li troddilna s-sliem, għax int dejjem tmexxina lejn Ġesu, il-prinċep tas-sliem. Imma aħna tlifna t-triq tal-paċi, insejnija l-lezzjoni tat-traġedji tal-aħħar seklu, is-sagrifiċċju tal-miljuni li mietu fil-gwerer dinjija. Warrabna l-impenji li ħadna bħala komunità ta' nazzjonijiet u qed nittradixxu l-ħolm tal-popli għal paċi u t-tamiet taż-żgħażagħ. Imradna bir-reba, inalaqna fl-interessi nazzjonalistiċi tagħna, ħallina l-indifferenza tnixfilna qalbna u l-egoiżmu jipparalizzana. Ippreferejna ninjoraw il-Alla, ngħixu mal-qerq tagħna, inħeġġu l-aggressività, nisqu ħajjiet u nġemmu armi. Unsejna li aħna ħarriesa tal-proxmu tagħna u tal-istess dar komuni. Bil-gwerra aħna ħarbatna l-ġnien tal-art, bid-dnub weġġajna l-qalb ta' Alla missierna li jridna l-kolaħwa. Sirna indifferenti lejn kulħadd u kollox li flejn anfusna u mrexa ngħidu aħfrinna mulej. Qalb il-miżerja tad-dnub, it-taħbit u d-djufijiet tagħna, il-misteru tal-ħażen u tal-gwerra, int Om qaddisa tfakkarna li Alla ma jitlaqniex waħedna, imma jibqa' jmexxina bimħabtu għax jixtieq jaħfrinna u jerġa' jerfana fuq saqajna. Kienu li tagħna lilek u qiegħed fil-qalb la teba tiegħek kien għall-Knisja u għall-umanità. Bit-tieba divina int tinsab magħna u mqar qalb li wiet tal-istorja tmexxina biħlewwa. Għalhekk lejk induru, inħabtu fuq il-bieb tal-qalb tiegħek, aħna l-uliet eżistijek li f'kull żmien int ma tedix iżżur u tistieden għal konverżjoni. F'din is-sija mudlama ejja biex tidħol għalina u tfarraġna. Tenni lil kull wieħed u waħda minna, forsi mhux hawn qiegħda jien l-Om tiegħek. Int taf kif tħoll l-oqiedi tal-qalb tagħna u ta' żmienna. Fik inqedu l-fiduċja tagħna. Aħna żguri li jien speċjalment fis-sija tal-prova ma tistmerx it-talbiet tagħna u tindukrana. Hekk għamilt f'Kana tal-Galilija meta ġilt is-sija tal-intħil ta' Ġesu u hekk introduċejt l-ewwel sinjal tiegħu fid-dinja. Meta l-festa kienet għodda nbidlet f'imrar intetlu m'għandhomx inbit. Tenni ħdam mill-ġdid lil Alla Jom tagħna għax illum spiċċanna l-inbit tat-tama, eb il-ferħ, ġib fix-xejn il-fraternità. Tlifna l-umanità tagħna, kasbarna l-paċi. Sinna kapaċi għal kull vjolenza u erda. Għandna bżonn urġenti tal-intervent tiegħek ta' Om. Ilqa' mela Om tagħna din it-talba tagħna, int kewba tal-baħar tħallinix niġġarfu fit-tempesta tal-gwerra. Int arka tal-patt il-ġdid nebbaħ proġetti u toroq ta' rikonċiljazzjoni. Int art tas-sema reġġa lura l-ftehim li jrid Alla fid-dinja. Eqret il-mibeda, rażżan il-vendetta, għallimna l-maħfra. Eħlisna mill-gwerra, ħares lid-dinja mit-teddida nukleari. Sultana ta' Rożarju erġan għalfina l-ħtieġa li nitolbu u ninħobbu. Sultana tal-familja tal-bnedmin uri lil popli triq tal-fraternità.
Sultana tal-paċi, ġib il-paċi fid-dinja. Jawm tagħna ħajċaqla il-biki tiegħek iqlubu ibsa tagħna. Ħajkun id-dmuħ li għalina xerrit dak li warrat mill-ġdid dan il-wiet imnixxef mill-mibeda tagħna. U waqt li l-istorbju tal-armi madwarna ma jedix, ħatkun it-talba tiegħek li ġibilna l-paċi. B'dirajk ta'hom żiel int b'dawk li qed ibatu u jaħarbu taħt il-pis tal-bombi. Bitħaddina tiegħek ta'hom farraċ int dawk li jkollhom iħallu djarhom u pajjiżhom. Ħatkun il-qalb muġuwa tiegħek li tqanqalna bil-ħniena u ssuqna biex niftħu l-bibien tagħna u nieħdu ħsieb tal-umanità miġruħa u mormija. Qaddisa ta' Alla, x'inkont għat is-salib Ġesu kif lemmaħ id-disċiplu ħdejk għallek hawn u ibnek. Ekku fdalek u l-kull wieħed waħda minna. Imbagħad lid-disċiplu li l-kull wieħed waħda minna u qal hawni ommok. Tagħna, aħna issa nixtiequ nilqgħuk fil-ħajja tagħna u fl-istorja tagħna. F'din is-sija l-umanità mifnija mħawda tinsab miegħek taħt is-salib u għandha bżonn tafda fik. Tikkonsagra ruħha lil Kristu permezz tiegħek. Il-poplu Ukren u l-poplu Russu li minħabba jqimuk issa jirrikorru għandek waqt li l-qalb tiegħek tħabbat għalihom u għall-popli kollha mifnija mill-gwerra, mill-ġuħ, mill-inġustizzja u mill-miżerja. Aħna għalhekk Alla u tagħna solennement nafdaw u nikkonsagraw lil nfusna lill-Knisja u lill-umanità kollha, mod speċjali ir-Russja u l-Ukrajna lill-qalb bla teba tiegħek. Ilqa' dan l-att tagħna li qegħdin wettqu b'fiduċja u mħabba. Għamel li tieqaf il-gwerra, rott il-paċi lid-dinja. L-iva li ħarġet mill-qalb tiegħek fetħet il-bibien tal-istorja għall prinċep tas-sliem. Aħna għandna fiduċja mill-ġdid li permezz tal-qalb tiegħek il-paċi qed tasal. Lilek għalhekk nikkonsagraw il-ġejjieni tal-familja umana kollha, il-ħtiġijiet u x-xewqat tal-popli, il-biżgħat u t-tamiet tad-dinja. Permezz tiegħek ħadd issewwa fuq l-art il-ħniena divina waqt li t-tokki ħelwin tal-paċi jerġgħu jimmarkaw il-jiem tagħna. Omara tal-iva li fuqek niżel l-Ispirtu Santu reġġa' fostna l-armonija ta' Alla. Aqta l-għaġġ tal-qalb tagħna int li int għajn ħajja tat-tama. Int li nsixt l-umanità ta' Ġesu għamel minna bennejja tal-komunjoni. Int li mxejt fit-toroq tagħna mexxina tul il-modijiet tas-sliem. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.